It-tnejn filgħodu il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa xehed quddiem il-Maġistrat Doreen Clarke. Bħalissa l-Maġistrat Clarke qed tinvestiga kif rapporti tal-Aġenzija kontra l-ħasil tal-flus spiċċaw għand terzi. L-Ewroparlamentari Casa għandu rapport li sejjaħ għal azzjoni mill-Pulizija kontra l-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi u jinkludi dettalji dwar skemi, sistemi, aġir u kollużjoni f'korruzzjoni u ħasil ta' flus fuq livell massiv li jinkludi membru tal-Eżekuttiv u uffiċjali pubbliċi oħra fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Gaza diġà der quddiem il-Maġistrat Aaron Buġeja fi frar propju dwar dan ir-rapport u kien xedt għal aktar minn siegħa. David Casa qal li jrid ikollok il-kuraġġ, il-konvinzjoni u karattru b'saħħtu biex tesponi l-korruzzjoni u l-kriminalità tpoġġik f'riskju għal ħajtek u għall familja tiegħek. Dawn il-persuni li jesponu din l-informazzjoni jistħoqilhom kull tifħir. David Casa qal li taħt l-ebda ċirkostanza mhux se jesponi s-sors tiegħu. Konrad Mizzi tradixxa l-pajjiż u l-fiduċja tal-elettorat Malti kellu jitneħħa mill-kariga investigat u ssir ġustizzja żmien ilu. Aktar ma jgħaddi żmien biex dan iseħħ aktar qed issir ħsara, tenna David Casa. David Casa rifera wkoll għat-tnedija tad-Daphne Project u qal li f'demokrazija u kruċjali li l-verità tkun esposta u li dawk involuti f'attività kriminali jitpoġġew taħt il-ġustizzja.